turist mediku bħal dawk li huma maħsuba li jiżdiedu f'pajjiżna permezz tal-proġetti ppjanati bi sħubija bejn il-Gvern u l-privat iħalli fl-ekonomija mal-10,000 euro. Tkellem dwar dan il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn waqt sessjoni oħra ta' Gvern li jisma'. Hemm spjega kif fil-waqt li għall-Gvern huwa priorità li s-saħħa tibqa' b'xejn, jifhem ukoll li jrid ifittex sorsi alternattivi biex is-servizz ikun sostenibbli fil-waqt li jitjiebu. Għandna bżonn ħafna aktar milli xi ħadd jiġi jiftaħ sptar privat u jġib it-turisti mediċi. Aħna nafu li għandna bżonn sptar ta' riabilitazzjoni. Nafu li Kering Grek huwa sptar mitluq u għandna bżonn nirranġawh. Nafu li l-isptar Tawdex kien ilu ma jsir investiment fih 20 ta' snin u għandna bżonn nibnu sptar ġdid, mill-ġdid Fawdex. Għandna bżonn skola medika għax Fawdex irridu nġibu l-bards iġibu il-mijiet ta' studenti u ħallu l-eluf l-ekonomija uċija. Il-Ministru għas-Saħħa ħabbar ukoll proġett ġdid mal-privat fir-rigward ta' ċimiterji. Spjega l-bżonn ta' restawr fiċ-ċimiterju tal-Addolorata, il-bżonn ta' estensjoni għal żieda ta' oqbra kif ukoll sistemi ġodda ta' tmexxija. Għalhekk fil-ġranet li ġejjin ser toħroġ sejħa ta' interess għal privat għal investiment ta' 16 miljun euro għaċ-ċimiterju tal-Addolorata. L-investiment irid jinkludi 2800 qabar ġdid kif ukoll nefqa ta' 6 miljun euro għar-restawr taċ-ċimiterju tal-Addolorata. Il-Ministru semma wkoll kif se joħorġu s-sejħi tal-offerti biex f'Ħall Kirkop jinbena ċentru għas-saħħa reġjonali. Fil-waqt li minn dan ix-xahar se jibda jingħata servizz ta' dentistrija ma' dentisti privati u jħallas għalihom il-Gvern. Dan se jwassal biex tonqos il-lista ta' dentistrija bħalma ġara fil-każ tal-operazzjonijiet tal-irkoppa. Intervenew ukoll għadd ta' persuni li gawdew minn servizz tas-saħħa aħjar u oħrajn li kellhom xi suġġerimenti.